Fl-ewwel ġimagħtejn ta' Awwissu kważi 290,000 persuna qasmu l-fliegu bl-erba' vapuri tal-GoZo Channel. Dawn iċ-ċifri li kiseb One News mill-kumpanija GoZo Channel juru żieda sostanzjali mill-istess ġimagħtejn tal-2022 kif dawn il-jiem assoċjati ma' Santa Maria u x-shutdowns kienu qasmu madwar 268,000 persuna mill-port ta' Ċirkewwa għal port tal-Imġar u viċi versa. Dan kollu fisser żieda ta' 22,020 persuna aktar din is-sena. Mill-ewwel tax-xahar sa nhar Santa Maria l-vetturi li rikbu l-vapuri tal-GoZo Channel ammontaw għal aktar minn 95,000. Il-total ta' vjaġġi li għamlu l-vapuri Melita, Gawdos, Tapinu u Nikolaus qabżu l-1500 fejn ukoll ġiet irreġistrata żieda fuq is-sena l-oħra. Kien is-Sibt 12 ta' Awwissu li miċ-Ċerkewwa qasmu l-aktar nies lejn Għawdex f'dawn il-15. Fil-fatt f'jum wieħed biss qasmu kważi 12,500 persuna. L-istess ċifri juru li l-aktar jum li qasmu nies lejn Malta minn Għawdex kien is-Sibt 6 ta' Awwissu b'total jammonta għal iżjed minn 13,100 persuna. Dawn iċ-ċifri ma jinkludux fihom il-passiġġieri li qasmu l-vjaġġi li twettqu mill-vapuri tal-Fast Ferries. Fil-fatt rapporti mhux uffiċjali indikaw ukoll li f'dawn il-jiem hawnhekk ukoll kien hemm influss kbir ta' Maltin u turisti li użaw dawn il-mezzi biex bi vjaġġ ta' 3 kwarti jaqsmu lejn Għawdex jew lejn il-port il-kbir fil-Belt Valletta. Dwar dawn iċ-ċifri b'saħħithom One News ħa reazzjoni taċ-chairman tal-kumpanija GoZo Channel Joe Cortina li żvela magħna indikazzjonijiet ferm pożittivi għall-kumpanija. Din is-sena ovvjament il-numru ta' passiġġieri komplew jiżdiedu fuq is-snin ta' qabel. Din is-sena se nkunu ksirna kull rekord. Għawdex qed ikompli jkun ta' destinazzjoni popolari ħafna anke mal-Maltin u anke mal-barranin. Ovvjament aħna qegħdin nagħmlu dak kollu nistgħu biex il-passiġġieri ma jistennewx, anzi qed nippruvaw nagħtu servizz kemm jista' jkun li wieħed jasal iċ-Ċirkewwa jirkeb jibqa' ġej mill-ewwel Għawdex. Min-naħa l-oħra dwar l-andament pożittiv għas-settur turistiku f'Għawdex One News ħa reazzjoni wkoll tal-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu Joe Muscat. L-indikazzjonijiet li kellna sa issa jidher li kien weekend ta' Santa Maria li kien fuq l-istess livelli ta' snin li għaddew u dan rridu wkoll neħduh fil-kuntest ta' din hija l-ewwel perjodu ta' dan iż-żmien tas-sena illi ma hemmx restrizzjonijiet li kienu marbuta mal-pandemija. Allura ovvjament Għawdex bħala destinazzjoni kellu wkoll il-kompetizzjoni minn destinazzjonijiet oħra din il-barra minn xtutna. Però nonostante dan kollu jidher li l-andament kien wieħed pożittiv għal Gżira Awċija. Muscat innota kif jekk qabel il-jiem ta' Santa Maria kienu meqjusa bħala l-aktar jiem li jaraw influss qawwi lejn il-Gżira Awċija, din ix-xejra qed tinbidel dan hekk kif il-Maltin qed jaslu li jaqsmu lejn Għawdex prattikament f'kull tmiem il-ġimgħa u mhux speċifikament għal festa waħda biss. Kif kien anke rrapporta dan l-istazzjon fi frar li għadda, il-jiem tal-Karnifal ukoll qed ikunu popolari ferm mal-Maltin u turisti u saħansitra n-numri qed joqorbu jew jaqbżu dak li qabel kienu jkunu reġistrati fil-ġimagħtejn li għaddew. Muscat tagħmel referenza dwar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li juru kif bosta Maltin fl-aħħar snin investew u xtraw appartamenti fil-Gżira Awċija. Permezz ta' dan kien hemm impatt pożittiv fuq ir-ristoranti Awċin. Rridu noħduh ukoll fil-kuntest ta' żviluppi, trends ġodda li qegħdin naraw fis-settur turistiku ġewwa l-Gżira Awċija. Tant li l-NSO Statistics juruna illi tul dan l-aħħar żminijiet is-suq domestiku meta jiġi jżur Għawdex 42% tiegħu joqgħod fl-akkomodazzjoni privata tagħhom stess ta' dawk il-Maltin illi xtraw proprjetà ġewwa Għawdex.